It-tim legali ta' Jorgen Fenek akkuża fil-miftuħ lill-imħallef Edwina Grima li mistennija tippresjedi l-ġuri tiegħu bl-avukati allegaw li l-imħallef kisret id-drittijiet fundamentali ta' Fenek waqt it-tielet seduta maħsuba biex tisma' l-mottivi preliminari tad-difiża. Id-difiża kienet qed tagħmel il-punt tagħha dwar il-fatt li l-awtoritajiet tal-ħabs kienu qed jagħmluha impossibbli li huma jikkomunikaw mal-klijent tagħhom. Is-seduta kienet imtabna minn sensiela ta' skambji bejn l-avukat Charles Merċieqa, wieħed mit-tliet avukati li qed jiddefendu lil Fenek u l-imħallef Grima li qed tippersjedi. F'him minnhom l-avukat il-menta li ma kienx ingħata biżejjed żmien biex jikkonsulta mal-klijent tiegħu flimkien ma' problemi proċedurali oħrajn. L-avukat iddetta nota lil qorti fejn qal li fit-23 ta' Diċembru li għadda l-akkużat kien ippreżenta rikors qudiema għaliex ġew introdotti diversi miżuri biex jiskuraġġixxu lill-avukati milli jżuru l-klijenti tagħhom fil-ħabs. L-avukati kienu qed jiffaċċjaw diffikultajiet serji biex jikkomunikaw mal-klijent tagħhom u viċi versa li konsegwenza kienet li ma setawx jippreparaw id-difiża tiegħu. Merċieqa qal li kien perpless kif il-qorti kienet qalet li kien hemm bżejjed ħin u hawn nerġa' twaqqaf mill-imħallef bl-avukat jolli leħnu u jgħid jien lest li nieħu ġurament fuq dan. Il-qorti mbagħad imponiet biex fis-seduta li jmiss jattendi d-direttur tal-ħabs u jixhed dwar jekk l-akkużat kienx qed jitħalla jikkomunika b'mod effettiv mal-avukati tiegħu dwar il-każijiet kollha li għandu fil-qorti. L-imħallef qalet li d-difiża kienet qed taħli l-ħin u rrifjutat li tħalli lill-Merċieqa jiddetta nota oħra. Is-seduta li jmiss ser issir fl-4 ta' Frar biex tinstema' x-xhieda tad-direttur tal-ħabs.